Il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen se tkun f'pajjiżna għat-tieni darba din is-sena flimkien mal-mexxejja li se jkunu qed jattendu għas-summit tal-Mednajn. Ħabbar dan il-kap ta' rappreżentanza l-Kummissjoni Ewropea f'Malta, Lorenzo Vella f'intervista mal-Gazzetta Kulħadd. Von der Leyen se tingħaqad mad-disa' mexxejja tal-pajjiż tan-nofsinhar tal-Unjoni Ewropea fost oħrajn fejn se jiġu diskussi temi marbutin mar-reġjun tal-Mediterran. Dan is-summit isir kull sena u jilqa' fih il-pajjiż li jiffurmaw il-grupp ta' Malta, l-Italja, Franza, Spanja, il-Portugal, il-Greċja, Ċipru, il-Kroazja u Slovenja. F'din il-laqgħa għolja, il-President tal-Kummissjoni Ewropea von der Leyen u l-mexxejja rispettivi se jkunu milquwajn mill-Prim Ministru Malti Robert Abela. F'Diċembru li għadda fl-aħħar summit tal-Mednajn f'Alicante fi Spanja, Robert Abela kien ħabbar li l-mexxejja tad-disa' pajjiżi kien imisshom jiltaqgħu f'pajjiżna. Il-Mednajn huwa format importanti ħafna naħseb għaliex apparti li ħajkun hemm il-kapijiet tal-Istat u l-Gvern ta' 9 pajjiżi tal-Mediterran, tajjeb ħajkun hemm ukoll rappreżentanza min-naħa tal-Kummissjoni Ewropea permezz tal-President Ursula von der Leyen. Bitħejjiet għaddejjin ġmielhom Lorenzo Vella fakkar li dimmu se tkun l-ewwel żjara tal-President tal-Kummissjoni Ewropea f'pajjiżna. Hija ġiet fis-16 ta' Settembru ta' sentejlu meta l-Kummissjoni Ewropea approvat il-pjan tal-kupru u reżiljenza minn fondi Ewropea għal Malta. Lorenzo Vella qal ukoll li f'Lulju li għadda il-Kummissjoni Ewropea approvat il-pjan rivedut tal-pjan tal-kupru u reżiljenza għal Malta. Żied il-perċentwal ta' azzjonijiet id-dedikati lejn l-ambjent, il-klima, eccetera, għal 60%. Illi tajb li ngħidu li minn dakinhar li ġiet il-President von der Leyen hawnhekk ġie lonċat pereżempju il-programm tar-Repower EU. Ma' Vella tkellimna wkoll dwar xi rwol għandha r-rappreżentanza tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta u qal li l-għanta tal-uffiċċju u li jikkomunika man-nies fejn wassal il-messaġġ tal-Kummissjoni Ewropea liċ-ċittadini u lill-imsieħba. Intqal li issa għaddejja kampanja bi preparazzjoni għall elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew li se jsiru f'Ġunju tas-sena d-dieħla. X'għamlet l-Unjoni Ewropea għalik. Issa x'għamlet il-Kummissjoni, inwasslu aħna, x'għamel il-Parlament, dak jwaslu ovvjament l-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew u x'għamlu l-Istati Membri wkoll li huwa l-kompitu tal-Gvern. Però issa fil-ġirja, fl-aħħar ġirja għall-elezzjoni Ewropej, billi ninaqdu flimkien u nwasslu l-messaġġ b'mod komuni, se nippruvaw nżidu l-interess fl-elezzjonijiet Ewropew biex kulħadd jivvota għal raġuni partikolari.